Waqt intervista fuq l-istazzjon nazzjonalista, il-kap nazzjonalista Bernard Grek kien infexxi attakka l-miżuri qed jittieħdu sabiex tiġi kontrollata l-pandemija. Huwa seħħ daw il-miżuri bħala ta' parsi. Qegħdin nieħdu miżuri ta' parsi u nitfgħu kollox issa fuq il-pubbliku, issa kollox enforcement, iżu tort tan-nies. Skont Bernard Grek, il-protokolli u l-miżuri jekk kif stabbiliti mill-awtoritajiet tas-saħħa fl-iskejjel saru ta' malajr. Kienet risqa l-iskola u ġimgħatej qabel bdejna niġru biex naraw liema protokolli se nagħmlu. Morna l-iskola u llum nafu li sitwazzjoni is getting also out of hand. Iżda mhux tal-sitwazzjoni mhix taħt kontroll, tant li s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gawci waqt il-programm Papers kien fuq One il-ħadd filgħodu qalet kif s'issa ma kienx hemm trasmissjonijiet mill-iskejjel bejn it-tfal. Bħalissa sejrin tajjeb l-iskejjel ġifieri każijiet li kellna trasmissjoni minn xulxin kienu fl-adulti u s'issa ma kienniex trasmissjoni outbreaks fl-iskejjel fit-tfal.